Il-Mexxej Laburista Joseph Muscat jitkellem ma' One News l-għada li l-Gvern ġie sfiduċjat, jgħid li l-Prim Ministru Gonzi l-uxura għaddej minn kriżi għall-oħra, iżda saħansitra kien iddikjara li solva kollox minkejja twissijiet fost oħrajn tal-Partit Laburista. Ma baqa' jwebbes rasu u ipprefera dejjem li ipoġġi lill-partit jew dak li jaħseb li huwa l-interess tal-partit tiegħu fuq l-interessi tal-pajjiż. Il-bieraħ mhux biss is-sistema Gonzi PN implodiet, iżda l-Gvern waqa'. Joseph Muscat qal li l-familji u n-negozji jafu xi jfissru soluzzjonijiet li qed joffri Gonzi PN għax qed jaraw li l-wedid ta' Gonzi PN baqgħu ma ssarfux. Is-soluzzjoni issa li qed joffri Gonzi PN hija waħda li jbessa. Ibessa bil-passat, ibessa bil-Partit Laburista. Id-diskors tiegħu fil-Parlament kien wieħed ta' aġent tal-biża' u tal-firda. Aħna rridu nkunu totalment bil-maqlub. Aħna rridu nkunu aġenti tal-għaqda, għax il-poplu Malti sabiex jeleb l-isfidi li ikun maqut. Joseph Muscat qal li min jitkellem biss dwar il-passat jagħmel dan għaliex m'għandux xi jgħid dwar il-preżent u l-futur. Għall-kuntrarju, Gvern ġdid għandu ħafna xi jgħid, mhux biss dwar kif qed jgħixu l-ħajja tagħhom il-Maltin u l-Awċin illum, iżda għandu ħafna xi jgħid dwar kif jista' jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies għas-snin li ġejjin. Aħna fiduċjużi u pożittivi fil-futur tal-poplu Malti u Awċi, għandna enerġija li lesti li niddedikaw b'servizz lil dan il-poplu għalhekk qegħdin nħarsu bil-qudiem biex b'serenità mingħajr għaġla ta' xejn impoġġu quddiem il-poplu dal-las li ċari li ħajkollu quddiemu. Joseph Muscat saħaq li Gonzi PN ma jistax jagħti il-bidla li jeħtieġ il-pajjiż. Din il-bidla tista' tingħata biss minn Gvern ġdid jekk jingħata l-fiducja. Il-bidla ma jistax jagħtilkom Gonzi PN għax hija l-istess sistema mmexxija mill-istess nies. Aħna lesti nagħtu bidla fid-direzzjoni. Għandna ideat ġodda, għandna l-ghaqal tal-esperjenza u għandna l-entuzjazmu taz-zoghzija u tal-ucuh friski u genwini.